Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom? Lanqas temnu xi ġrali llum. Storja tad-data. Tridu tisimgħuha? Mela, dalgħodu qomt tal-iskola. Qomt bil-mod, ħadd ftit ċereal, 6 snini, ilbist uniformi. Ma tafu xiex? Qomt tard! U m'għandunarx kemm sar ħin. F'daqqa waħda bdejt naġġel, għaftit ma rridx mingħajr sarbun, ilbistu malajr u tlabt niġri biex forsi nilħaq il-karozza tat-trasport tal-iskola. U ġrejt, imma malli wasalt fejn jiġi għalija s-soltu. Ra sejjer le. Tlifta. Ma tafu xiex tfal? Kelli l-opportunità li nimxi lejn l-iskola. Fil-verità, mhux daqshekk il-bot mid-dar tiegħi u l-mama tafdani biex nimxiha. Allura hekk għamilt. Kemm ħadd pjaċir nimxi fix-xemx. Imxejt bil-pass tiegħi u wasalt fil-ħin. Il-mod ta' trasport li użajt illum kienet il-mixi. Il-trasport huwa l-mod kif immorru minn post għal ieħor. Forsi tistgħu tużaw il-karozza biex tmorru għand in-nanna? Jew ix-xarabank biex tmorru il-belt? Imma l-iktar mod ta' trasport li ma jweġġax l-ambjent u huwa tajjeb ħafna għal saħħitna huwa dak li m'għandux bżonn fuel, m'għandux roti u ma jagħmilx duħan. L-aqwa trasport huwa saqajna, il-mixi. Meta nimxu nkunu qed nużaw il-magna tagħna stess. Il-mixi jagħmel il-muskoli tagħna b'saħħithom u jmexxi d-demm lejn qalbna biex inkunu b'saħħitna u mimlijin enerġija. Huwa l-aħjar mod biex nagħmlu l-eżerċizzju u nieħdu gost fl-istess ħin. Barra minn hekk, meta nimxu bil-mod, nistgħu naraw ħafna affarijiet sbieħ li ma nintunawx bihom jekk normalment inkunu f'karozza veloċi. Ġurnata sabiħa l-passiġġata. Nunu u Kika ddeċidew li jmorru mixja flimkien. Telqu. L-ewwel it-triq ħatoħodhom fil-kampanja. Qed jimxu bil-mod. Pass wara pass wara pass. F'daqqa waħda Kika tieqaf. Tipponta lejn l-art. Hemm bebbuxu ċkejken jaqsam it-triq. Kieku kienu f'karozza, żgur li ma kinux jarawh lil dan il-ħabib ċkejken. Ikomplu jimxu. Nunu jxomm rieħa tfuħ. Jieqaf ħdejn siġra u jxomm fjura safra. Ara kemm hawn fjuri sbieħ hawn. Ara fjuri sofor, fjuri ħomor, fjuri vjola. Issa l-modija twassalhom x'imkien ieħor. Qed jisimgħu ħoss differenti. Waslu ħdejn il-baħar. Nunu Kika jimxu fuq ir-ramel. Qed iħossu r-riħ frisk fuq wiċċhom u jaraw il-mewġ jinfaqa' mal-blat. Wara l-mixja twila, Nunu jaqbdu l-aċċ u jiftaħ il-fliexkun li ġab miegħu u jixrob ftit ilma. Kemm ħadu pjaċir f'din il-mixja? Trasport. Mixi. Saqajn. Kampanja. Bahar. Uf kemm hawn karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vakanza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irid għażla mhux karozzi biss. U kemm kont inkun aħjar kieku kelli ġwien aħbar kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt għad-dar ekon nagħmel kieku kelli ġwien aħbar. Uf kemm hawn
karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vaganza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. Jiena komdu kont inkun kieku kelli xi dragun kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt tad-dar hekk kont nagħmel kieku kelli xi dragun. U f'kemm karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vaganza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. Ġurnata sabiħa ħarġet illum, Zizi qed tħares lejn ix-xemx u taħseb. Ġurnata daqshekk sabiħa ħatoqgħod ġewwa. U le qed taħseb Zizi. Zizi taqbad il-basket bi fliexkun ilma u toħroġ fuq mixja ħelwa fil-kampanja. Tibda triqita bil-mod. Qed tħares lemm u qed tħares lawn u tieħu nifs kbir. Kemm warja friska, taħseb Zizi. Zizi tkompli miexja u miexja, sakemm indunat li sar daqsxejn ħin u dalwaqt isir ħin l-ikel. B'hekk taqbad triqita lura lejn ir-razzett. Imnalla kellha ftit ċans għal din il-mixja għax kellha ftit ħin biex tirrilassa u tieħu ftit arja nadifa. Kemm ħadet gost timxi Zizi u x'veru tfal. Importanti li fit-tmiem il-ġimgħa meta ma jkollniex skola nsibu ftit ħin u morru mixja mal-familja fil-kampanja. Jew jekk matul il-ġimgħa tmorru l-mużew jew il-futbol, għajdu lill-ġenituri biex jimxuha magħkom minflok iwaslulkom bil-karozza. B'hekk mhux biss nkunu qegħdin ngħinu lill-ambjent, imma nkunu qegħdin ngħinu lil nfusna wkoll. Jiena narakom għall-avventura li jmiss. Ċaw ċaw! Mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.